trick or treat, isu bħal meta l-membri parlamentari jagħmlu l-house visits. Imma meta nċemplu l-bib aħna jieħdu gostu tuna xi ħaġa. Vera, meta jċemplu huma jieħdu qata u ħafna drabi l-membri parlamentari joħdulek xi ħaġa. Aj ma kif għajjet. U mhux aħjar ħabba l-obeżità. Wow, x'inhi di? Obeżità. Wow, erġajdili. Obeżità. Xi tfisser? Aħna Maltin ġejna l-ewwel fl-obeżità. Mhux bil-fors taħt il-Labor f'kollox qed niġu l-ewwel. Inta f'xini obeżità? No. Obeżità ġifieri li aħna l-Maltin l-iktar li għandna xi ħamma ġisimna taf? Insomma vera taħt il-Labor għax kulħadd tixaħħam il-kulħadd. Mela għalhekk. Għalhekk tawna karrotta biss. Min? Dak, il-membru parlamentari Tonio l-Fenek. Dak kien żmien meta kien jagħmel il-budget Tonio Fenek. Il-mamma tiegħi qalet li dal-budget kien budget kosmetiku. U xi tfisser? Ma nafx imma laqala sajmin tagħmel sens. Mhux forsi għax ollew il-cosmeticsu? U taf li għandi kun smajt illi anka irranġaw il-minimum wage. Veru kif għamluha? Min minimum ġabuha miżerja. Isma, imma kemm ħadna gost aħna u ġejjin waqafna ant il-Ministru Mizzi. Konrad? Jekk ħajitkellem nitlaq il-barra. No, ibqaw. Tana biljet tal-tnejn biex immorru ġurnata fan fuq it-tanker tal-LNG. Mhux ħan niġi miegħek għax qalulna anzi Simon qal li dak żgur ħajisplodi. No, imma Simon ċert li jaf x'inhu jgħid. Żgur li jaf x'inhu jgħid Simon. Żgur li jaf x'inhu jgħid. Għax anke qal li ħajirbaħ l-elezzjoni. Kważi dejjem ikun jaf x'inhu jgħid Simon. Imma li hu żgur li mhux ħan jiġi fuq it-tanker għax hekk intom vera ġibtu akkera il-bajja ta' Marsaċlo. No! Il-mami qalt li kważi kif ġie hemm fil-bajja ġi veru jaqta fejn Luzzu ġieħelu. Mela bellezza! Insomma jiena żgur mhux ġej miegħek fuq dak u kif nitilgħu aħna n-nazzjonisti neħħulkom minn hemm. Iddu mhux taħsbu għax 18 sena biss għandu hemm it-tanker. Aj! Kessaħ ja kessaħ, Simon ħajirbaħ fejna, Simon ħajirbaħ l-elezzjoni u ħajirbaħ ara l-wiċċ u ħajirbaħ għaliex hawn il-korruzzjoni u wasal iż-żmien għall-korruzzjoni ġdida issa. Taf li meta tirrabja int. Vera tidher kattiv u tal-biża. Vera? Jintaf minn nibża minn Joseph. Rajtu jagħmel id-diskors tal-paċi tu jkun jisu l-jum u jkollok bżonn nissidġu biex ma jikdimek. Immentkom tal-Labor sraqtu għomna 3 siġi. Imma kemm ftaħar kemm għamilna affarijiet tal-Labor. Għamiltu ħafna ma mal-anzjani ma għamiltu xejn. Qed imutu bil-ġuħ. Ħares lej Peppil ħen kollu jkolli idejh. Ħaraħħa jkollha idejh. Wow! Ħalli nkun għattirek. Stenna ftit u anka ta' traffic ħan irranġaw. Femni nistennew biex tmur kullum kien tistenna satej fil-karozza. Isma, laqqas ġbarna xej ma għandna flus. Titlamlu ċedoli. No. Isma, ġisna naqdu pala partiti. Għax jek ninaqdu najdlek nixbru iktar għal-Halloween. Eħarsu hemm ta' parsi. Eħarsu hemm. Ta' parsi qed inħabtu. Eħat jelbenna da. Ek ta' parsi l-biet. Ta' parsi dak dur. Knock. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hello. Jena ġux il-laburist. Jena xon nazzjonalist. Tista please settina l-flus. Ħanitfawhom fil-karus. Imba Joseph jaħseb fik. U Simon minn ximkien xi ħaġa jagħti. Il-partit dejjem jaħseb fik.
Isma, għadu tajlu li b'attività li hemm għada. Mela, għanna għada u ħana tik żewġ biljetti wkoll biex tilbes kostum tal-Halloween fil-ġampula. Mux għax għandek bżon. Zombie Nation u parties bil-music tal-90s jek tiġi u kollok laqwa kostum tirbaħ vjaġġ ukoll. Iva, Fil-ġampula. Sanajt il-mendi forsi titħajja. U xaġa zaħira oħra bħala dan u sanna it-tnejn qed ngħidu l-ġenituri u tfal jekk iridu jiġu trick or treat vera, magħna tajjeb, qed nixbru 10 euro mant il-kbar, 5 euro mant iż-żar, u mbagħad se mmorru bihom maħantuhom il-missjoni wkoll. Proset tax-xogħol li qed tagħmlu anke mal-missjoni.